Il-kap nazzjonalista Elix Borg qal li l-gwerra fil-Vant Nofsani qed tinkwetaħ minkejja li f'April li għaddu huwa qal li din m'għandha l-ebda impatt fuq Malta anke jekk dawn it-tensjonijiet ġeopolitiċi ħallew l-effett tagħhom madwar id-dinja. Fil-fatt waqt attività politika tal-Partit Nazzjonalista fil-Qrendi, il-kap tal-Oppożizzjoni kien qal hekk. Kważi bdew jgħidu illi hawn kriżi ġo pajjiżna minħabba il-gwerra li għaddejja bħalissa. Għajli int Malta pajjiż neutrali x'għandha x'taqsam. Minkejja dan issa Borg biddel il-verżjoni tiegħu fejn waqt intervista li saritlu fuq ir-Radju Nazzjonalista is-sibt filgħodu saħaq li hu jinkwieta meta jkun hemm ċertu tensjoni kawża tas-sitwazzjoni ġeopolitika. L-istess sitwazzjoni li kien staqsa din x'għandha x'taqsam ma' pajjiżna. Imbagħad għalhekk aħna ninkwetaw meta ikun hemm ċertu tensjoni jew inkella sitwazzjoni ġeopolitika li tiġri bħalissa fuq il-prezzijiet tal-fuels għaliex pajjiżna jiddependi totalment minn enerġija li tiġi supplixxita minn barra. B'hekk Borg kompla jikxef biċ-ċar l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista, jiġifieri li jagħmel ballun politiku anke mis-sitwazzjoni ġeopolitika li taffettwa d-dinja kollha. Fil-fatt din l-aġenda mħadna mill-Partit Nazzjonalista ħarġet fid-der ukoll meta mal-mikrofonu ta' One News Borg ammetta li jrid jagħmel witch hunt fuq il-Ministru responsabbli minn dan is-settur, jiġifieri mill-enerġija, Mirjam Dalli. Minix tip ta' bniedem li nidħol b'xi witch hunt biex nitolbu riżenji, però l-poplu barra. Mekka din tagħmlu? Ija, u ħanibqa' nagħmel darba fuq Mirjam. Witch hunt?